Lura għall-aħħar parti tal-programm l-aħħar intervista tal-lum li hija maqsuma f'żewġ sezzjonijiet l-ewwel 10 minuti ħan niddiskutu ma' artisti. Għanna l-Umberto Buttigieg minn l-School of Art, għanna l-Marja Borg minn l-Aġenzija Żgħażagħ li għanna law il-kollaborazzjoni li għandhom flimkien u għanna l-Sheldon ukoll li huwa artist Żgħażagħ. Mbagħad fit-tieni parti kunu nistgħu naraw xi ritratti u nagħtukom ukoll tar informazzjoni għal min ikun interessat. Insellmilkom kif intom? Tidru tajbin ikkuluru jinti anka l-putruni, kolla koordinati, le? Kif intom? Grazzi tal-li ġejtu. Umberto, School of Arts, inti taħdem ħafna, koordinatur, u ikolkom ukoll kollaborazzjonijiet. Għajdilna iktar fuq dawn il-kollaborazzjonijiet. Għala School of Arts, kienet dejjem il-missjoni tiegħi li mhux biss namlu lezzjonijiet u il-korsijiet ta' soltu manke nikkollaboraw ma' diversi aġenziji u gruppi oħra sabiex anke nagħtu opportunitajiet ġodda lill-istudenti tagħna u anke diversi agreements ma' istituzzjonijiet oħra biex nagħtu opportunitajiet anke illi l-iskola at this point ma tistax toffri. Issa il-kollaborazzjoni ma' Aġenzija Żgħażagħ hija kollaborazzjoni li għalina tatina kiet importanti ħafna tatina ħafna pjaċira li tat opportunità anke illi nesploraw area suġġett illi fl-iskola illi jitgħallem għal mil-bitu. Imma natuħ spinta ġdida, spinta iktar kontemporanja. Il-proġett IdeaArti, IdeaArti Skultura, propju qed jagħti ipoġġi lenti fuq Żgħażagħ bejn it-18 u 30 sena li għandhom interess partikolari għal xogħlijiet 3D, għal xogħlijiet tal-iskultura u jesplora anke il-proċess tal-iskultura. Ġifri, jekk qed nifhem sew, Marja, intom hija tip kummissjonajtu dawn ix-xogħlijiet lill-istudenti tal-School of Art? Mhux eżattament. Il-ħsieb l-Aġenzija Żgħażagħ primarjament edemek biex tagħti aktar opportunitajiet liż-żgħażagħ u għandna numru ta' programmi li jissejħu empowerment programs fostom programmi li jgħinu liż-żgħażagħ f'dik li joffru aktar opportunitajiet liż-żgħażagħ fil-qasam tal-arti u l-kultura. IdeaArti hija waħda mill-kollaborazzjonijiet tagħna biex inkomplu noffru opportunitajiet liż-żgħażagħ biex jikbru jiżviluppaw u jsibu saqgħhom f'dan il-qasam f'Malta. Il-punt primarju huwa illi nemmnu illi l-arti huwa mod ieħor kif iż-żgħażagħ isib il-vuċi tiegħu fis-soċjetà. U nafu wkoll li matul dawn l-aħħar sentejn il-qasam tal-arti u l-kultura u n-nies li jaħdmu fih batew ħafna. Ħabba l-pandemija u xe. Il-pandemija ovvjament żammitna l-bot minn xulxin u l-qasam tal-arti u l-kultura li x'jiġbor fih in-nies. Hemmhekk kien hemm ħafna tbatija fis-sens li allura naqsu l-opportunitajiet biex iż-żgħażagħ isibu saqgħhom f'dan il-qasam. L-kollaborazzjoni tagħna mal-Iskola tal-Arti hija waħda mill-kollaborazzjonijiet li noffru biex nagħtu dawn l-opportunitajiet biex iż-żgħażagħ jikbru jiżviluppaw intu hemm biex ngħidlek dik l-imbuttatura biex jitilgħu it-tarġa li jmiss fil-karriera artistika tagħhom. Imbagħad x'issir, Umberto? Eżatt, tajjeb li ngħidu li bħala programmi ta' IdeaArti jibnu wkoll fuq l-istrengths fuq is-saħħiet tal-iskola tal-arti bħala istituzzjoni edukattiva. Allura forsi differenti minn proġetti oħra li għamlu Aġenzija Żgħażagħ, dan huwa proġett li huwa bbażat fuq proċess ta' 8 xhur. Kors illi fih l-istudenti qed jingħataw l-opportunità illi l-ewwel ħaġa jitgħallmu skills ġodda jipperfezzjonaw. L-istudenti tagħkom qed tgħidu x'hekk?
studenti tajab li nejdu li saret koll marbuta ma dan il-proġett. Sowa? Għanna fih saret selection u koll u intaslu sit studenti illi qed jingħataw opportunità u attenzjoni individwali minn żewġ tutors, jiġifieri kwajt attenzjoni partikolari u jsir proċess ta' riċerka hemm tema partikolari marbuta mal-proġett ta' dis-sena, trasformazzjonijiet, transformations, dik ingħatat fil-bidu u l-istudenti tagħna qegħdin jesploraw din it-tema b'modi differenti fit-3D. U hekk jidħol Sheldon, huwa wieħed mill-istudenti Żgħażagħ qed nassumi. Għajdilna xi ħaġa fuqek, Sheldon. Mela, kif beda jispjega Umberto, it-tema tal-proġett kienet tranzizzjoni u biex nħares lej din it-tema jiena tlaqt mill-punt fejn qiegħda l-School of Arts li hija Old Baker Street u ħares x'bidliet saru f'din it-triq. U kellek il-Forn tal-Kavalliri fejn jista' hemm il-Vincenti Buildings. Ġifieri dik qed ir-riċerka tiegħek, le? Eżatt, dik il-punt ta' tluq tal-proġett tiegħi. Issa minn hemmhekk tlaqt imbagħad biex nagħmel paralelli fil-port u x'ġara f'Tinja Point fejn kellek il-Barracks tal-Ingliżi u hemm l-iżvilupp modern. U biex nagħmel dan interpretajta billi nagħmel settamma pep kif qed naraw hawnhekk. Dax huwa xogħlok li għandna fuq. Eżatt, dak huwa l-bozzetto tagħha u ħajkun ħadkun. Il-bozzetto ġifieri draft. Model. Model, ok, għalmi ma jfimxu. U bażikament interpretajta b'mod ta' logħba fejn jiena ħa nagħmel dawk it-tlet mapep fl-School of Art. Sewa. U ħajkun hemm. Eżatt, ħajkunu jieħdu 3 metri kwadri. U ħajkollok l-ammont ta' bricks żgħir fejn min jiġi jista' jibni u joqgħod jilab u jibni. Interactive ukoll. Kultura interattiva biex inti tinvolvi minn qed jiġi jara ħajkun partecipanti. Sewa. U l-blocks x'aħna naraw hemmhekk? Eżatt, dak huma blocks kif jistgħu jinbnew fuq xulxin fejn min ħa jiġi jara x-xogħol huwa mistieden jaqbad blokka u jpoġġi fejn irid u fejn joġbu fuq dawn il-mapep li nħan poġġihem. Jiena ħanibdihom b'tali mod, imma daw ħajinbidlu matul l-esibizzjoni. Allura hemmhekk għandek anke l-element ta' tranzizzjoni u fejn fl-aħħar mill-aħħar units bħal mija dik jistgħu jittieħdu bħala skultura waħda fiha nifisha, indipendenti mill-esibizzjoni kollha kemm hi. Jiena l-arti taffaxxinani, jiġifieri kull tip ta' arti u inti Umberto ta' letteralment. Għax jiena ngħid mhux da l-għajnejn u l-idej biss. Anka r-riċerka, l-idea, inti dejjem trid tibda minn idea, le? Jiġifieri mela idea ma nagħmlu xejn imbagħad kemm tiżvolġi dik l-idea. Inti kemm ilek f'dal-qasam, il-passjoni tiegħek meta bdiet? U għaliex bdiet għax ħassejta ġew fik imbuttak xi ħaġa. Bdiet l-affari mill-A-level tal-art u mbagħad ipparteċipajt fi programmi oħrajn tal-Aġenzija Żgħażagħ fejn ltqajt ma' Marija. U issu kien proċess fejn tibda minn proġett tesplora tema u dejjem mbagħad issib metodi oħra kif din it-tema toħroġ l-eruq tagħha sib rota differenti fejn tiddiskuti daw is-suġġetti. Fil-każ tiegħi x-xogħol tiegħi dejjem isu jdur fuq il-bidla li qed ngħaddu minnha Malta f'dawn l-aħħar snin, il-kostruzzjoni u the changing landscape, issa built u unbuilt environment u dawk l-elementi. Marija, intom bħala Aġenzija Żgħażagħ qed taħdmu ħafna għas-saħħa taż-żgħażagħ, għall-potenzjal taż-żgħażagħ, le għax mhux bħala arti biss tagħmlu, ġifieri qed tiskopru potenzjal u mhux dawk iż-żgħażagħ li forsi qed jaqgħu mix-xibka anke il-high achievers, jiġifieri għandkom il-programmi għal kulħadd. Malta, konna nejdu għaw mit-telvża zuħ, naħseb li għaw iktar fil-verita. Allura, il-ħsib tal-Aġenzija Żgħażagħ hija li tkun dik li tixpruna l-implementazzjoni tal-Politika Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Li allura il-Politika Nazzjonali taż-Żgħażagħ taħseb fiż-Żgħażagħ kollha sewwa f'Malta. U allura għandna programmi differenti illi jkunu adattati għal Żgħażagħ differenti biex ovvjament kulħadd fl-istadju tiegħu nkunu nistgħu ngħinu ħittarġa li jmiss. Iż-Żgħażagħ mhumiex grupp kollha l-istess. Biss ngħidu li hemm Żgħażagħ, iż-Żgħażagħ huma bejn 13 u 30 sena. Żgħażagħ ta' 13-il sena għandu bżonnijiet mod
U però Żgħażagħ ta' 30 sena għandu bżonnijiet jgħix ħajja kompletament differenti minn dak ta' 30 sena. Apparti minn hekk kulħadd qiegħed f'post differenti fil-mixja tiegħu. U allura importanti li nofru opportunitajiet varjati biex dejjem ngħinu l-Żgħażagħ skont fejn ikun qiegħed. U allura iva apparti il-programmi li naħdmu mal-Arts Council Malta, ma' Spazju Kreattiv, mal-Iskola tal-Arti, hemm oħrajn fejn huma speċifikament ibbażati fuq il-parteċipazzjoni taż-Żgħażagħ u allura għandna programmi bħal ma huma Malta European Parliament u kollaborazzjonijiet oħrajn hemmhekk. U mbagħad għandna programmi ta' ħidma fil-grassroots ma' Żgħażagħ u allura niltaqgħu ma' Żgħażagħ fl-iskejjel, għandna l-Youth Cafes, niltaqgħu ma' Żgħażagħ fit-toroq permezz tal-Youth Workers u Detached Youth Work. So ix-xogħol tagħna huwa dejjem varjat kemm nistgħu biex niltaqgħu l-Żgħażagħ fejn ikun qiegħed. Grazzi ħafna Hannif u għalla l-aħħar waqfa ġifieri qasira ħafna u naraw iktar xogħol mill-School of Arts u Aġenzija Żgħażagħ. Ibgħu magħna. Ġura fl-istudio qed nitkellmu fuq l-arti u għandna lill-Umberto, ma għandna lill-Marija u għandna lill-Sheldon u issa ħnibdew naraw xi ritratti u xi xogħlijiet u napprezzawhom ukoll għax ovvjament wara da x-xogħol hemm ħafna riċerka, ħafna studju mhux kemm ħanqabdu nagħmlu xi skultura jew xi tpinġija u jisna xej imu xej. Kemm hija apprezzata llum il-ġurnata Sheldon l-arti? Inħoss li hija pjuttost apprezzata, ma dejjem hemm dik il-mentalità li tisek tbiddel u titekkilja biex in-nies japprezzaw dik li arti mhux tradizzjonali kif nafuha bil-mod tas-soltu. U inti ħadd toħodha bħala professjoni, jiġifieri jew għandek xi ħaġa sajd? Le, hija rotta li anke fl-istudji tiegħi jiena l-università nistudja l-istorja tal-arti wkoll, allura qisu r-rotta l-arti tiġbidni ħafna leha, allura. Hemmhekk qed naraw xi ritratti. Mela, tajjeb li ngħidu qed naraw ta' ritratti li Il-IdeaArti bħala proġett ma kellux mill-bidu tiegħu kif sibna fih ma ridniex nagħmlu restrizzjonijiet kemm jista' jkun. Allura għandna varjetà ta' materjali hawnhekk qed naraw. Ma jistax ikun hemm restrizzjonijiet fl-arti naħseb jiena, x'taħseb inti? Ma xtaqniex nagħmlu pereżempju l-korsijiet li nofru aħna Skola tal-Arti Skultura huma forsi materjali ta' tafal u casting injam. Hawnhekk xtaqna ukoll niftħu l-bibien għal-materjali oħra qed naraw soft materials bħal użu ta' drap, skultura magħmula mid-drap u mill-foam, in-knitting ukoll. So huma dikajt. Iva, proġetta waħda mill-istudenti Abigail u xekk illi qed taħdem fuq il-forma umana permezz ta' materjali ta' soft ngħidulhom aħna ta' knitting, drap, anke materjali recycled. So dik kienet waħda mill-prinċipji li l-materjal ma jkollniex restrizzjoni tiegħu għax ikollna restrizzjonijiet ta' x'għandu jkun il-final product. Fil-fatt min qed jaħdem bħal Sheldon fuq installazzjonijiet, min ħa jaħdem ukoll fuq skulturi iktar contained fuq plinths. So għandna varjetajiet anke ta' dimensjonijiet u skala. Ġifieri dak huwa wieħed mill-aspetti. Aspetti ieħor importanti huwa il-riċerka. Qed naraw dan ritratt, fil-fatt dan huwa 3D printing li wkoll huwa metodu li qed nonkoraġġi. Intom tal-mod 3D printing ukoll xejn. Qed nonkoraġġi xuf dan il-proġett partikolari IdeaArti din ukoll parti mill-lezzjonijiet isiru ukoll it-tutors jgħinu l-istudenti anke fuq tekniċi differenti tajjeb li ngħidu li bħala proġett ma staqniex li hawnhekk ukoll fuq 3D printing u effett huwa fragments ta' witch qed naraw li mniħer wilħal magħmul bil-3D printing bir-resin jagħti effett kważi ta' ħġieġ. Xtaqna li fis-sens il-korsijiet tagħna ġeneralment ikunu bbażati fuq it-teknika.
li inti għad titallem din it-teknika. Hawnhekk qed naħdmu b'mod differenti, qed naħdmu fuq ir-riċerka u mbagħad tru l-idea meta student jesprimi li għandu bżonn support tekniku, it-tutors jagħtulu skont il- Jimplementaw it-teknika accordingly, le? Interessant. U tajjeb li s-sit studenti qed jagħmlu. Kważi inqas tiġi boring hekk, le? Għax int għandek idea tiegħek u jur eagerly twettaqa u tara l-final product. U mbagħad tidħol it-teknika u titgħallem teknika għal dik il- għal dak il-proċess. Il-proċess. U għandek sit studenti li qed jaħdmu fuq ġerni fuq traġitt differenti illi ħajużaw tekniċi differenti fl-istess ħinedin, fl-istess klassi u qed jitgħallmu. Minn xulxin. Ġifri, intom qed taqsmu l-idea bejnietkom ukoll, Sheldon, intom u studenti l-oħra? Il-klassi tinħoloq issa spazju ta' diskussjoni fej immorru naqbdu ndiskutu su xogħol ta' xulxin, anke il-ħsibijiet li jkollna u dawk il-mediums fl-istess ħin niddiskutu. Hemmx forsi metodu aħjar kif nidem jagħmel dan. Imma hemm spazju fej naqsmu l-idejat ma' xulxin mhux kulħadd individwali. Spazju kreattiv. Iva. Kemm iddumu biex tagħmlu da' proġett? Il-proġett beda Ottubru u għandu sa Mejju biex nimplementaw mbagħad. Dejjem proċess fejn naħsbu nirriċerka u nesperimentaw. U minn tara da x-xogħol, x'irid jagħmel? Mela, il-xogħol ħajkun imbagħad esibit l-iskola tal-arti għal April Mejju, sintendi flimkien ma' Aġenzija Żgħażagħ nagħmlu promozzjoni wkoll għall-esibizzjoni. U ikun l-esibizzjoni mhix qed iqisu hemm bħala xi premju tal-aħħar, imma hija biss il-manifestazzjoni tat-traġitt kollu għaliex anke għanna ħsibijiet li il-parteċipanti anke ikollhom input fil-browser li jintuża u affarijiet oħra ġifieri. Jinfetħu bibin, le? Eżatt, anke l-iskola qed noffru l-ispazju tal-iskola kollha mhux qed inażlu spazju u l-istudenti ngħidulhom intom tridu tagħmlu l-esibizzjoni f'din il-ħoll tal-iskola. Qabel nagħlqu nfakru fejn l-School of Art u għal min huwa interessat. Mela, l-iskola tal-arti hija ta' Old Baker Street il-Belt Valletta. Għandna korsijiet kemm fil-għodu wara nofsinhar u fil-għaxija. Studenti minn 6 snin il-fuq. U suġġetti varji minn 3D, skultura, printmaking, pittura, diversi media, watercolor, drawing. You name it, you have it, ġifieri. Eżatt. U noħorġu l-prospektus għal Ottubru li ġej fil-bidu tas-sajf, Mejju Ġunju, u l-applikazzjoni jkunu fit-tieni ġimgħa tal-Lulju. Jiena jkollkom bżonn dejjem qawwa għalikom għax jiena fejn titħol l-arti, l-kultura u talenti li nimpowerjaw u nimmotivaw ukoll iż-Żgħażagħ tfal tagħna qatt ma jonqos. Mill-Aġenzija Żgħażagħ ma jonqos ukoll li nagħtikom il-koraġġ u ovvjament komplu bil-ħidma tagħkom. Għal min u interessat ukoll f'Aġenzija Żgħażagħ? Tajjeb illi titlu fil-website tagħna youth.gov.mt biex issiru tafu aktar dwar il-programmi li aħna noffru. Ovvjament il-medja soċjali issibuna fuq Facebook u fuq Instagram, hemmhekk issibu ritratti u aġġornament ta' dak li jkun qed isir l-Aġenzija fis-setturi diversi tagħha. Proset u keep up your good work it-tnejn intu fl-aħħar mhux l-inqas l-artist ukoll. L-aħħar messaġġ tiegħek, Sheldon. Fil-waqt li inawguralek u kudos, proset, jiġifri keep it up. Il-messaġġ tiegħek tal-aħħar ħatala intilu. Zuruna jew zuruna u Mejju ħataraw ix-xogħol li jkun il-proġett finali ta' dawn it-8 xhur ta' riċerka u diskussjoni. Proset, ħafna grazzi lilkom eżis telespettaturina Dulcima Aquilina, insellmilkom hawnhekk nixtieqilkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.